nixtieq nifhem aktar din il-ħajja. Ma nintelaqx biex bekk nibqa' fuq sajja. Taflet nippersisti nkun naf aktar dwarek. Imma ħajt u jismax laħm xinkojjek madwarek. Bħarstom kera jgħidu fuqek jixxekluk. Tipprova tiġri minnhom dawn jibqgħu u jduruk. Tifżax kieku naf li mhux ngħixu dan ħajja ta' xejn. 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 Jgħidulek mur qudiem biex titlob, imma jien ma nemminx. Slim għalik Marija u Ġesu, jien ma nindimx. Naf li dat jiskal il-ħin u għadni fejn jien. Xorta waħda nitbissem fit-tlam l-isbaq kien. Bħarstom kera jgħidu fuqek jixxekluk. Tipprova tiġri minnhom dawn jibqgħu u jduruk. Tibżax kieku naf li mhux ngħixu dan ħajja ta' xejn. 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 Mhux ngħixu l-ħajja ta' xejn. Mhux ngħixu dan ħajja ta' xejn. Mhux ngħixu dan ħajja ta' xejn. Mhux ngħixu dan ħajja